Waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Awtorità tax-Xandir fuq ix-Xandir Nazzjonali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li għad fadal persuni li ma ġabrux il-vot tagħhom u li għadhom qed jaħsbuha jekk jiġbrux il-vot u jekk jivvutawx. Joseph Muscat qal li dawn il-persuni għandhom ħarsu lejn it-track record ta' dan il-gvern li ma semax lin-nies fl-aħħar 5 snin. Minflok Lorenz Gonzi talilu nnifsu li l-kabinet żieda ta' 500 euro minn wara dar kulħadd. Olla l-kontijiet ta' dawlu l-ilma u għażel l-iktar żejt li jniġġes għal power station. F'dan il-kuntest il-mexxej Laburista appella biex pajjiżna jingħaqad u jivvota l-bidla. Li għal xi wieħed joqgħod jgerger għal xi wieħed jixtieq il-bidla, wieħed irid jaħdem għall-bidla, wieħed irid jivvota għall-bidla. U l-appell tiegħi lejkom huwa biex nhar is-Sibt illi ġej ninaqdu flimkien għall-bidla u jekk joġobkom ivvutaw għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista. L-għażla hija waħda ċara għal Joseph Muscat. Għażla bejn roadmap bi pjan konkret b'20 priorità li huma kosted, realistiċi u konkreti u bejn sensiela ta' wedi li saru malajr mill-Partit Nazzjonalista li fil-verità se jwasslu għal more of the same. Lorenz Gonzi issa qed jgħid li se jagħti wiċċ iktar uman lill-gvern tiegħu, iżda dawn huma l-istess kliem li l-Prim Ministru għal 5 snin ilu u li iżda baqa' ma wettaqx. Gvern ġdid min-naħa l-oħra qed jipproponi dak li huwa realistiku u li għalhekk jista' jitwettaq. Għalhekk hemm bżonn ta' bidla fid-direzzjoni għal Joseph Muscat. Hemm bżonn ta' bidla bid-direzzjoni l-ewwel nett sabiex naslu stil ta' politika pożittiva li ma tibqax tifret imma li ma tħares lejn il-persuni skont il-kulur ta' wiċċhom. Ma naħsibx li meta fil-familji tagħkom ħafna familji li huma mħalta politikament ma taqblux bejnietkom tħarsu lejn il-mara tagħkom, ir-raġel tagħkom, il-familjari tagħkom b'xi kulur f'wiċċhom. B'dak il-mod aħna ma rridux dik it-tip ta' politika, aħna rridu politika illi taqgħad. L-attitudni tal-Partit Laburista fl-aħħar 5 snin kienet waħda pożittiva u ta' għaqda. Illi l-attitudni tagħna hija waħda ta' għaqda. Ħares fit-toroq, ħares il-billboards ngħidlek biss, ħares lejhom biss. Matul il-kampanja elettorali il-Partit Laburista ma ħreġ billboard negattiv wieħed. Konna sempliċiment mhux ħsibna biex immaqdru il ħadd ieħor, imma sabiex ngħidu x'qed nipproponu aħna. U n-nies dik il-mistoqsija fil-fema tiegħi li jridu jwieġbu min l-iktar li qed f'pożizzjoni li jirrappreżenta l-interessi tal-familji Maltin u Lawċin. Joseph Muscat qal li ħafna mill-uġieħ tal-familji irriżulta mid-deċiżjonijiet ħżiena tal-Prim Ministru li sa fostaċ ta' sistema li ħakmitu. Żied li ħafna persuni fosthom eluf ta' żgħażagħ u anke nazzjonalisti ġenwini qed jirrealizzaw li issa dan huwa l-waqt ta' għażla storika favur il-bidla.